Ir-rapport ta' Fitch dwar Malta kien ippubblikat waqt li l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien qiegħed f'Milan għal laqgħa tal-Ministri tal-Finanzi taż-żona Ewro. Ikkuntattjat f'Milan il-Ministru qalilna li meta mistoqsi dwar is-sitwazzjoni f'pajjiżna li l-Ministri sħabu seta' jgħidilhom aħbarijiet pożittivi. Kultant imbarazzak meta jsaqsuk sħabek il-Ministri kif insejjer pajjiżek tgħidilhom dan huwa l-aqwa fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Mod modest imma din hija l-verità. Huwa sostna li l-miżuri li ħal Gvern Laburista kellhom semm importanti ħafna biex inkisbu riżultati elenkati fir-rapport ta' Fitch. Il-Gvern mill-Oppożizzjoni ġi ikkritikat li m'għandux pjan, li m'għandux direzzjoni, da assolutament mhux minnu. Il-fattu illi issa Fitch qegħdin jgħidu li il-miżuri, speċjalment dawk li jinkoraġġixxu in-nies li jaħdmu u kwalinkwa ċaqliq fit-taxxi biex jinkoraġixxi dan, speċjalment issa wkoll bil-miżuri tal-Free Child Care Centers, dawn kollha qed iwasslu għal tkabbir ekonomiku. Ġifieri dan huwa l-mod li oħra jistgħu wkoll jieħdu li jkunu pożittivi u fokati fuq it-tkabbir ekonomiku. Cicluna tenna li dan ir-rapport jimla l-Gvern b'kuraġġ. Issa ħarsu se tkun fuq il-pass li jmiss il-budget għas-sena 2015. Irreaġixxa wkoll għar-rapport Fitch il-Partit Laburista. Fakkar kif Fitch tattribwixxi suċċess ekonomiku wkoll għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-istess roħs li kellu jkun il-gimmick tal-millenju. Preferenza għal kummenti ta' Simon Busuttil, il-Partit Laburista qal dak il-pajjiż li kellu jmur jitkarrab għal bailout jew li kellu jibqa' sejjer gazdawn ġol ħajt, illum qed jikseb ir-riżultati u dan b'mod konkret. Il-Partit Laburista sostna li l-kap tal-Oppożizzjoni reġa' mar żmerġ.